Biex il-pjan tal-Master Plan ta' Paċeville jirnexxi, iridu jingħaqdu l-bżonnijiet tar-residenti ma' dawk tal-intraprendituri. Tkellmet dwar dan fuq News Breakfast is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Simplifikazzjoni Deborah Xkembri filwaqt li ċarat li teżisti idea żbaljata dwar l-espropjazzjonijiet meħtieġa biex il-Master Plan jimmaterjalizza. Interessanti għaliex għaw din il-perċezzjoni u ngħid li hija perċezzjoni illi se jsiru ħafna espropji f'Paċeville. Mhuwiex minnu, rridu noqdu attenti eżattament x'irridu nfissru. Mela inti għandek postijiet li huma tal-gvern, artillija tal-gvern, artillija tal-privat. Is-Segretarju Parlamentari insistiet li residenti tal-lokal se jibqa' jkollhom vuċi b'saħħitha fit-tfassil tal-Master Plan kif wara kollox kellhom tul l-aħħar 9 ġimgħat ta' konsultazzjoni. Mela jekk inti għandek nies illi għandhom residenza fejn fil-futur trid tiġi triq, dik it-triq ma tistax tiġi triq jekk ir-resident u l-intraprenditur ma jaqblux bejniethom illi jekk għandha ssir. U allura mhijiex kwistjoni ta' espropjazzjoni. Ħafna nies qegħdin iħarsu lejn il-pjan ta' Paċeville u kull fejn hemm it-toroq diżinjati għaddejjin minn fost il-bini qegħdin jaħsbu li neċessarjament irid ikun hemm espropju. Mhijiex dik l-idea. Deborah Xkembri qalet li n-nies mhux biss għandhom sehem fit-tfassil, tant li saru wkoll qatt personali ma' diversi residenti, iżda wkoll fid-deċiżjonijiet meħuda. L-idea hi li fejn ikollok comprehensive development, min irid iwarrab to make way għal triq jew spazju pubbliku, dak irid jagħmlu għax iritu. Jagħmlu għax iritu għaliex irid ikun in agreement mal-kumplament tan-nies f'dik il-parti li tkun designated bħala comprehensive development. U allura n-nies li joqogħdu f'dawn l-areas fil-verità għandhom ħafna iktar saħħa milli jaħsbu fid-deċiżjonijiet li jittieħdu għal dik l-area. Intant, l-abbozz imħej minn espert internazzjonali sta se jkun evalwat fil-konfront ta' sottomissjonijiet li daħlu għand l-awtorità tal-ippjanar biex wara jsir il-pjan rivedut li wkoll irid jgħaddi minn skrutinju u diskussjoni.